L-emenda tal-abort, il-kummissarju tal-istandards, l-irwol tal-ombudsman, il-futur taż-żgħażagħ f'pajjiżna, l-element tal-kostruzzjoni u l-ħbiberija żejda tal-politiċi ma' persuni terzi. Dawn huma elementi li se jiddominaw il-programm Profili li se jixxandar il-lejla fuq Net Television fejn mistieden se jkun l-eks Ministru Evarist Bartolo. Fl-ewwel parti tal-programm se nsiru nafu aktar l-isfond personali ta' Evarist Bartolo, fil-waqt li t-tieni se tkun qed toħodna aktar fuq kwistjonijiet riċenti fl-isfera tal-politika Maltija, fosthom dwar kif suppost għandhom jaħdmu l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. U allura importanti li jkollna sistemi tal-ombudsman, is-sistemi tal-kummissarju tal-istandards għoljin, tal-istandards pubbliċi, il-FIU, jiġifieri l-affarijiet li suppost jaħdmu biex inti jkollok is-saltna ta' dritt, biex inti ir-regoli huma kulħadd għal kulħadd l-istess, li l-liġijiet huma għal kulħadd l-istess, li l-ħarsien tal-liġijiet u l-infurzar tal-liġijiet huma għal kulħadd l-istess, hija aktar sfida kbira f'soċjetà żgħira, u allura rridu noqogħdu attenti biex aktar ikollna minn dawn l-istituzzjonijiet li jaħdmu biex ikollok l-affarijiet isiru b'mod ġustu. Fil-programm il-preżentatur James Aronellu li jistaqsi lil Evarist Bartolo għaliex f'waqtiet kien jikteb mod fuq il-medja soċjali, iżda mbagħad kien jivvota mod ieħor u dwar il-liġi li se tkun qed iddaħħal l-abort f'pajjiżna, Evarist Bartolo qal li emendi bħal dawn qatt ma jistgħu jiddaħħlu bil-moħbi jew bil-kutrabandu. Dwar l-element li semmejt tad-diskussjoni, anke fuq il-kwistjoni preżenti li għaddejja tal-abort, kemm hu kruċjali li xi ħaġa bħal din li m'hemmx mandat biex niftehmu elettorali li jkun hemm. Jiena ma nafx jekk rajtx il-ġimgħa li għaddiet għamilta ċarissima. F'soċjetà demokratika bidliet importanti soċjali importanti li jidħlu jew b'referendum jew b'mandat elettorali. Ma tistax iddaħħalhom bil-kutrabandu. Fi Profili tal-lejla l-eks Ministru tal-Edukazzjoni se jkun mistoqsi wkoll dwar il-fatt li ħafna żgħażagħ mhux jaraw futur f'Malta. Profili bi produzzjoni u preżentazzjoni ta' James Aronellu se jkun qed jixxandar il-lejla fi 8:09 fuq Net Television.